għax inti tkun qed timla rasek, Marja Santa dil-marda irrida, imbagħad qas tibqa' taħseb fiha meta ssib dik l-għajnuna kollha. Saverina Aġus sabet li l-Hospice Malta ta' spalla fl-aktar mumenti jibsa f'ħajjitha. L-ewwel kelli breast cancer u wara li għaddew 5 snin ħsibt li jiena mfejqa, kont ferħana. Imma mbagħad skoprejt li marli fl-għadam, kien tawġieħ kbir dak għax l-għadam iweġġa'. Imbagħad meta bdejna nikkontrollaha bl-għajnuna dejjem tat-tobba u tal-hospice people. Imbagħad ħareġ li ieħor aggressiv fil-breast, invasive lobular cancer. Hospice Malta jipprovdew lil Saverina kull għajnuna li kellha bżonn inkluż apparat l-assistenza ta' terapisti, trasport tal-visti l-isptar u infermiera li għal Saverina saret qisha membru tal-familja tagħha. Li jagħmluli il-ħajja tiegħi ħafna iktar faċli, ma baqgħetx dak l-iljun li tibża minnu l-marda taċċetta u għax inti tara li m'intix waħdek u l-għajnuna li jkollok bżonn. Isolvulek il-problemi li lilek ikunu qed itaqlulek moħħok. Hospice Malta s-sena li għaddiet assistiet il-fuq minn 1400 familja. Il-kap eżekuttiv Kenneth Zelija irrimarka li l-2023 kienet sena impenjattiva ħafna l-Hospice Malta li qed toqrob lejn tmiem ix-xogħlijiet f'St. Michael Hospice f'Santa Venera, bilan li jiġi inawgurat f'Settembru li ġej. Is-Sur Zelija spjega li Hospice Malta tiffoka fuq il-kwalità tal-ħajja tal-pazjenti bi pjan imfassal madwar il-pazjent. Lan ta' Hospice Malta u li tkompli tkabbar is-servizzi tagħha fil-komunità b'servizzi lil pazjenti fi djarhom jew mit-taqsima ta' terapija matul il-jum. Bħalissa tnoperaw minn kamra waħda, la niġu hawnhekk nkunu qed noperaw minn wing sħiħa fejn għandna kamra għal kull professjoni. Iktar il-qudiem mbagħad niftħu wkoll dak li qed ngħidulu l-inpatient unit li ħajkun l-ewwel servizz ġo Malta. Nar il-ħadd li ġej Hospice Malta se tkun qed tiġbor il-fondi waqt maratona bit-titlu l-aħħar pass bejn il-11 ta' filgħodu u l-11 ta' bil-lejl li se tixxandar fuq l-istazzjonijiet televiżivi ewlenin kollha.